Il-friħ kienu kisħin silċ, provajna minn kollox biex insalvawhom iżda kien kollu ta' xejn. U sissa ħadta għadu ma' għal-kelma. Sosnid dan ma' Net News l-attivista Maxine Borċek kif it-tliet ifrieħ li kienet tistenna li jaslula mill-Animal Welfare waslu friżati jsofru minn ipotermija wara li ġew trasportati f'van temporanju illi qed jintuża minn uffiċjali tal-Animal Welfare bħala ambulanza. Van illi allegatament il-kaxxa tiegħu hija fridge u ġeneralment jintuża biex iġorr il-laħam u l-affarijiet tal-ħalib. Maxine Borċ qasmet l-esperjenza tagħha magħna. Mal-wasla il-friħ waslu kesħin, kesħin silċ. Aħna mill-ewwel ħadna azzjoni fejn bdejna nsaħnuhom għamilna hot water bottle kif ukoll għamilnilhom il-heating mat u mbagħad anke ġifieri plejsajnihom ġol l-flokkijiet tagħna biex tibda tiela l-body temperature għax il-body temperature tagħhom kienet vera baxxa li ma stajna ntellgħuhom xejn. Bosta kienu dawk l-attivisti li qasmu d-disgust tagħhom rabta ma' dan il-każ li seħħ fl-aħħar jiem fejn numru ta' nies staqsew min approva li dan il-van jintuża. U x'tip ta' taħriġ l-uffiċjali tal-Animal Welfare qed jirċievu sabiex jikkuraw lil dawn l-annimali tul il-ħin kollu illi jkunu taħt il-kura tagħhom. L-Animal Welfare bdew jużaw dan il-van minn flok l-ambulanzi tas-soltu wara li sar magħruf illi dawn l-ambulanzi li kienu qed jintużaw ma kellhomx arja kondizzjonata bl-annimali jispiċċaw fis-sħana tremenda fix-xhur tas-sajf. Għalaqstant bdew jintużaw vannijiet illi għandhom insulazzjoni biex iżommu lill-annimali li jkunu qed iġorru kisħin. Madonna kollu sfortunatament f'dan il-każ il-friħ friżaw. Maxine Borċ staqsiet jekk l-uffiċjali ġewx imħarġa kif suppost qabel ma nataw dan il-van biex jużawh. Għaliex aħna konna tlabna illi ikonna ambulanzi minħabba li ma kienx fihom l-air condition, ovvjament. Issa ok, tlabna li jkunu bl-air condition, imma ovvjament dawn jiena nistaqsi l-uffiċjala dawn u rewhom kif għandhom jintużaw, għax ovvjament il-kesħa mhux tajba għal kull annimali li jidħol ġo fiha. Jekk inti għandek kittens, puppies għadhom jitwieldu, ma tistax tipplejsjahom direttament ġo dik il-kesħa. Jekk imbagħad inti għandek pitbull, ovvjament pitbull ħajkun jiflaħ għal ċertu kesħa. Jiġifieri dawn mhux kull annimal il-kesħa hija adattata l-istess għalihom. Jassistiet, li minkejja li provat issib tweġiba dwar il-kondizzjoni ta' kif waslu għandha dawn il-friħ, hija baqgħet mingħajr risposta. Ifimni jiena bgħatt zewċ emails kbar u għadni nistenna sallhom il-ġurnata risposta fejn jiena tlabt li dan il-każ għandu jiġi investigat immedjatament. Rabta ma dan kollu anke għax sa dan il-ħin għadha ma tkellmet xejn dwar dan il-każ ridna nistaqsu immedjatament lis-segretarju parlamentari għall-ħarsien tal-annimali Elixja Buġeja Sajd. Madra kollu sfortunatament sija biss qabel attività partikolari li kellha tattendi għaliha ħabret illi ma setgħux tattendi minħabba li kienet indisposta. Konferma li waslet ukoll mill-Ministru Anton Refalu. Ma indisposta. Barġiet ta' saħħa. Ġibet fil-Facebook fil-fatt. Fil-waqt li nixtiequ fejqan ta' malajr il-segretarju parlamentari nittamaw li minajr aktar domin tixħed aktar dawl dwar x'qed isir fih dan l-Animal Welfare.